Ftit anqas minn sena war li talab lill-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil biex jissospendi lilu nnifsu mill-Partit Nazzjonalista brabta mal-Kalunja Igrant. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija isset jgħid li Igrant mhix gidba. Tinsaqsik naqblu li hija gidba. Li mela l-ewwel Igrant mhux gidba, Igrant hija kumpanija. Mela li ma naqblux. Ma naqblux li mhix gidba. L-inkjesta li saret mill-ġudikant Aron Buġejja konfermat li saret gidba fil-konfront tal-Prim Ministru martu u liedu, meta l-blogger Daphne Caruana Galizja allegat li Igrant hija tal-Prim Ministru. Bl-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil kien ibbaża kampanja fuq gidba fil-konfront tal-Prim Ministru. Meta f'Lulju li għadda ħarġu l-konklużjonijiet tal-inkjesta, Adrian Delija kien talab lil Simon Busuttil sabiex jissospendi lilu nnifsu. Illum iktar kmieni tlabt il-Simon Busuttil biex b'effett immedjat iġorru r-responsabilità politika wkoll tad-deċiżjonijiet politiċi tiegħu u jissospendi ruħu mill-grupp parlamentari. Madankollu wara li ċeda l-pressjoni tal-fazzjoni Busuttil, Delija ħallih fil-grupp parlamentari. Delija li spiċċa ostaġġ mill-fazzjoni ta' Busuttil issiet jgħid li Igrant mhix gidba. Għax lil Delija staqsejnieh dwar l-ikbar frame-up fl-istorja politika ta' pajjiżna, Adrian Delija qal li Igrant hija passat. Partit Nazzjonalista mexxa kampanja fi-2017 li Igrant hija kumpanija tal-Prim Ministru u tal-familja tiegħu. Qed jgħix fil-passat, aħna ngħixu fil-preżent u nħarsu lejn il-futur. Adrian Delija ddefenda wkoll li t-leminija tiegħu Pier Portelli li fuq il-programm Diset qal li m'għandux minn xiex jistħi li fil-qorti ppreżenta dokumenti falsifikati sabiex issir gidba fil-konfront tal-Prim Ministru. B'Delija qal li Portelli m'għamel xejn ħażin. Hemmhekk Inti Pier Portelli protagonist. M'għamel xejn ħażin. Qal li Pier Portelli ma kellux il-mezz li jkun jaf li dawk il-firem huma folot. Ġurnalisti, nies normali, ma jkollhomx il-mezzi li jaċċertaw il-veraċità ta' dokumentazzjoni u l-firem fihom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.